Għall-ewwel domanda ta' Mark Farrugia fajmet mistejkin kienet daqqa kbira. Ma tistax timmaġina jinqatel pulizija fl-aqwa ta' Sożitu kemm kellu 22, 23, asnaf kemm ġaħġa kellu. Sfortunatament kelli xorti l-investiga jien personali kont għadni assistant komissarju dak inkarikat mid-dik jien. Kien kasikraħ immens. Kellu ġej minn familja sew ġenituri tal-ġen. Sirt nafhom. Kien każ kissirni personali, mhix li biss tal diversi membri tal-korp. U bdejna ninvestigaw u sfortunatament id-daqqa kienet ikbar mbagħad meta rriżultanna. Sfortunatament kien hemm membru tal-korp tal-pulizija ieħor involut fir-reat tiegħu. Id-daqqa kienet doppja. Ġifieri apparti l-ewwel taqla daqqa isek il-pulizija hija vittma tal-kriminalità u mbagħad daqqa il-pubbliku pulizija stess qatlu ta' I mean, you know, anki l-impatt negattiv. X'kien il-motiv wara? Issa ngħidlek, l-impatt negattiv kien trement, però aktar minn hekk jien interessani mill-vittma l-aktar minn kollox. Kien veru bniedem rispettabbli, tifel ta' xogħlu għadu jibda d-dinja. Dan il-każ in a nutshell naħsbu aħna l-inqas dejjem x'naħsbu aħna, però dak li ħsibna aħna ħasbitu l-qorti għax kien hemm ħtija. Dar kollu fuq sempliċement tikiet. Ta' tikiet dat tifel lill-persuna tajjeb, inserda dal-persuna kriminal dak iż-żmien kien jinvolvi ruħ f'attivitajiet kriminali. Naħseb li kien bnedem minn dawn bir-rispett kollu kriminal. U spiċċa talab lajnuna ta' xi kollegi biex jinħafillu dan it-ticket, forsi kellu raġunijiet oħra warajha, għax inti tinsiex karozza ipparkjata f'post jaf kellha torbtok ma' crime. Tajjeb, demmen li kien hemm raġunijiet oħra warajha jiena għala rid tat-ticket ma ridux jidher f'moħħu. Forsi avviċinaw il-dat-tifel baqa' sod għax għamel xogħlu, għadu ġdid. Approva jovviċinaw sħabu jwaqquh ukoll biex jiċċedih. U dat-tifel baqa' sod u persistenti li jagħmel xogħlu. U nemmen li l-motiv konsegwentement spiċċa ġie maqtul minħabba fek. Issa, sfortunatament ir-riżulta li kien hemm membru tal-korp tal-pulizija involut. Kien hemm ħtija il-qorti mhux sempliċi. Jiġri aktar minn persuna waħda li qatlu. Nemmen li kien hemm ħadd ieħor jien personalment. Iva, nemmen li kien hemm ħadd ieħor u nemmen li membru tal-korp tal-pulizija li jaħal akkużi hu nemmen jien naħseb li jaf ħafna iktar milli għallinna. U għal-raġunijiet ta' biża' jista' jkun ukoll ma qallinniex kollox. Ma rridx jikxef forsi l-persuna li qabditu. Però minnu mbagħad kien ħareġ ukoll dal-crime, kien ħareġ ukoll kienna membru ieħor fil-korp tal-pulizija, stazzjonat ukoll f'dak id-distrett, li babas is-sistema tal-PIRS. Aħna fil-korp tal-pulizija għandek il-Personal Incident Report. Online kull ħaġa li ssir tidħol fuq il-computers tal-korp tal-pulizija jkun qed tidher ma' kull distrett u ma' d-depo kollu. Xi ħadd daħal fuq is-sistema u ħassar dak il-crime. Tajjeb, kien l-impressjoni s-server tajjeb. U wkoll konna ħadna passi kontra tiegħu qudiem il-qrati u nstabħati wkoll. U kien każ ikraħ. Il-familja tiegħu sirt nafa jiena, sirt nafa sew ħafna niftakar minnilu boost ħadd arxien b'tifkira tiegħu. Jiena kont semmejt waħda mis-swali li kont għadni kemm irranġajt ġewwa d-depo forensika. Kont semmejta l-ismu, ġibt il-ġenituri tiegħu jiftħuha. Kien każ kissirni personali dom tad-dej fuq ma fl-aħħar nexxi li nasal. Dak kien sempliċiment fl-4 ta' filgħodu, dak iż-żmien jew fil-5 ta' filgħodu xejn spiċċa miskien id-djuti tiegħu, irritorna d-dar. Kif qed jiftaħ il-bieb ta' barra qatlu hemm. Btir ta' center kien. Center għalija. U għatluħ fuq l-alba tal-bib, qudiem il-bib ta' ommu. Ommu ħarġet u raddik it-traċedja. Mela, tlaqna?